il-kol milkom dal-għodu sellem ukoll jarawna bil-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali nistedinhom biex jingħaqdu magħna f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu u flimkien magħna jagħmlu l-intenzjonijiet għal min jixtiequ jitolbu u joffru il-merti ta' din il-qudiesa. Min-naħa tiegħi sejjer noffrija għar-Ruħ Luis Tabone. Ħuti, sejrin inġeddu dak li ġara fuq il-Kalvarju fuq dal-artal. Għalhekk l-artal fil-oli, għax kif l-olja tal-Kalvarju kienet fil-oli, hekk ukoll l-artal irid ikun fil-oli. Però d-differenza hija m'għandniex it-tixrid tad-demm. Ejjew għalhekk nitolbu l-Mulej jgħinna, jaħfrilna biex inkunu denji niċċelebraw sewwa u bi profitt din l-Ewkaristija. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt u l-mewt ħarxa tas-salib Mulej ħnina. Int li minn fuq is-salib ħfirt lil ħallel niedem aħfer lilna wkoll Kristu ħnina. Int li minn fuq is-salib meta ma kien fadallek xejn xatina tajtna lill-Għażiża ommok u din saret l-ommin tagħna Mulej ħnina. Ħenna għalina Alla kollox jaħfrilna nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħenn għalina Mulej kollox fina kattarfuna id-doni tal-grazzja biex nitħeġġu fit-tama fil-fidi u fil-ħabba u nissu dejjem salaħħa fil-ħarsien tal-komandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna l-Mwallu u miegħek jgħix u saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Eżodu. Fit-tielet xahar mill-ħruġ ta' Wlud Iżrael mill-art tal-Eġittu, dakinhar stess waslu fid-deżert tas-Sinaj. Wara li refgħu it-tinet minn Rafidim waslu fid-deżert tas-Sinaj u waqfu it-tinet fid-deżert. Iżrael waqqaf it-tinet hemm biswit il-muntanja. Il-Mulej qal lil Mosè, ara, jiena ġej lejk fi sħaba sewda, ħalli l-poplu jismani nitkellem miegħek u jemmen fik ukoll għal dejjem. U Mosè qal lil Mulej kliem il-poplu. Il-Mulej qal lil Mosè, mur ħdej il-poplu u jikkonsagrahom illum u għada. Jaħslu ħwejjiġhom u jħejju ruħhom għat-tielet jum, għax fit-tielet jum il-Mulej jinżel fuq il-muntanja tas-Sinaj quddiem għajnejn il-poplu kollu. Fit-tielet jum mas-sebħ kien hemm rat u beraq u sħab oħxon għatta il-muntanja. Instema' wkoll iż-żarżir qawwi ta' tromba u trijet il-poplu kollu fil-kamp. Mosè ħareġ il-poplu mill-kamp biex jiltaqgħu ma' Alla u waqfu f'riġlejn il-muntanja. Il-muntanja tas-Sinaj bdiet iddaħħan kollha kemm hi għax niżel fuqha l-Mulej fin-nar. Id-duħħan beda tiela l fuq bħal duħħan ta' forn u l-muntanja kienet titeżżeż kollha. Kull ma jmur id-daqq ta' tromba kien dejjem jitqawwa. Imbagħad tkellem Mosè u Alla wieġbu frada. U niżel il-Mulej fuq il-quċċata tal-muntanja tas-Sinaj. Il-Mulej sejjaħ lil Mosè biex jitla fuq il-quċċata tal-muntanja. U Mosè tala. Il-kelma tal-Mulej. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem.
imbierak int mulej Alla ta' missirietna, imbierak ismek qaddis u msebbaħ flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierak int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek, imbierak int fuq it-tron ta' saltnatek ta' min ifaħrek u jisebħ fuq kollox. Imbierak int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abissi, imbierak int fil-wisa kollu tas-sema flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox. Inqumu bil-wifqa u nkantaw flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek missier sejt is-sema u l-art għax inti dawn l-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknejn. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Matew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli u staqsewh għaliex tkellimhom bil-parabboli. U weġibhom għax lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna tas-smewwiet, iżda lilhom dan ma kienx moti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu iż-żejjed ukoll, iżda min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Jien għalhekk inkellimhom bil-parabboli biex iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk isseħħ fihom il-profezija ta' Iżajja li jgħid tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset kienu tqal biex jisimgħu b'udnejhom u għajnejhom li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'udnejhom u jifhmu b'moħħhom. U hekk ibidlu ħajjithom u jien infejjaqhom. Iżda intom ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Din hija l-kelma tal-mulej fih. Qegħdin naqraw siltiet mill-ktieb tal-Eżodu. Il-ktieb tal-Eżodu huwa t-tieni ktieb tal-Iskrittura. Eżodu tfisser exit. Il-kelma exit ġejja minn Eżodu tfisser ħruġ, toħroġ. Għaliex? Għax dan il-ktieb it-tieni wieħed jiddeskrivi il-ħruġ tal-poplu Ludi mill-art tal-Eġittu fejn kien skjaf. Ħruġ, exit, gżira, U għadin nisimgħu siltiet sbieħ ħafna. Il-silta tal-bieraħ, pereżempju, kienet biex issa norbtuha ma' din tal-lum, ta' meta Alla il-dan il-poplu kbir fin-numru, irġiel, nisa, żgħażagħ, tfal, nisa jweldu, għax kien hemm it-tul, iż-żmien. Il-bieraħ kenna meta Alla dan il-poplu beda jibatlu l-manna, manqu bdew jgħidu dan x'inhu minnu bil-Ludi, manu, dan x'inhu. U beda jibatilhom ħafna summien u dam jibatilhom hekk sakemm waslu fl-art imweda, imbagħad bdew jaħdmu huma l-art. Allura dan il-poplu kien jkellem il-Mosè, Mosè kien jgħidilhom dan Alla bagħtulna, dan Alla li jista' kollox.
Allura l-poplu kien il-Mose il-kap, imma dan Alla minu? Dan Alla nistgħu narawh. Dan Alla din titkellemna fuq dan Alla dan. Issa s-silta tal-lum, ekku issa, s-silta tal-lum għandna deskrizzjoni fejn Alla sejjer ikellem il-Mose, jaraħ u kelmu il-Mose biss. Imma qabel dan l-inkontru din il-laqa bejn Alla u Mose ser jiġri dan li smajna. Sħaba sewda ħalli l-poplu jismani nitkellem. Beda jrijet żarżejr qawwi ta' tromba. Ara, il-birja ta' Alla bil-Grek hija teofanija. Theos Alla qed juri lilu nnifsu taħt dawn l-elementi. Għax l-Alla ma nistgħux narawh. Trijejd fil-kamp. U Mose beta jkellem il-poplu. Il-muntanja kienet titeżżes bil-gbejr. Il-muntanja Sinaj. Jan tlajta darba f'ħajti, issa l-ma nitlaħħiex ta' għax trejt. Sħatajn u nofs tiela san fuq sal-quċċata. Il-muntanja Sinaj. Titeżżes. Imbagħad Alla kellem il-Mose u qallu itla' int fuq il-muntanja, fuq il-quċċata. U l-mulej sejjaħ il-Mose biex jiltaqa' miegħu. U Mose tala issa jonqos għada se jiġġara. Din ħutilezis din hija deskrizzjoni. Kemm Alla tagħna huwa Alla qawwi. Kemm Alla tagħna huwa l-fuq minn natura. Kemm Alla tagħna nistgħu narfuh dak li kien jgħid San George Preka mill-opri ta' idejh, xiġifieri minn dak opra tagħmel xi ħaġa. Alla tagħna narfuh minn dak li jagħmel mill-opri ta' idejh. Is-sema, il-baħar immens, l-istaġuni, is-siġar differenti fil-frott. Għalhekk is-Salm jgħid ismewwiet ixandru l-kobor ta' Alla u emil idejk, ismaħħa l-opra, emil idejk ħabbru il-kobor tiegħek l-emil ta' idejn Alla. Mhux Alla għandu idejh, imma biex il-bniedem jifhem. U allura biex Mose il-dan il-poplu li ħareġ mill-Eġittu u Alla pprovdilu daqshekk ikel u xorb minn blata samma. Jorieħ ftit dan Alla kemm huwa qawwi, ekku allura din id-deskrizzjoni li għadna kemm smajna tal-qawwa, tal-omnipotenza, tal-omnipreżenza Alla jinsab kullimkien ta' Alla tagħna. Mill-opri ta' idejh. Tara fil-Alla mill-opri ta' idejh. U għalhekk dik is-sentenza tant sabiħa, grazzi Sinjur Alla ta' kull ma provdejtli, grazzi Sinjur Alla. Imbagħad għandna l-Vanġelu. Sentenza waħda ħanejt fuq il-Vanġelu għax tot ħafna għalina. Ġesu qallilhom kunu għafu li qabilkom qed jgħid in-nies u qed jgħid anke lilna qabilkom isemmew. Kien hawn bosta profeti ħafna u nies ġusti, nies qaddisin. Qed jgħid għall-Antik Testament Ġesu, qed ikellem in-nies, qed jgħidilhom nies, poplu ludi, kunu għafu li qabilkom snin qabel kien hawn il-profeti Eżajja, Ġeremija, Amos, Ġoel, Ġona, Zakkarija, Abdija, kollha profeti, Elija, kien hawn profeti u nies qaddisin, nies ġusti. David,
Dawn għallhom Ġesu xtaqu jaraw li qegħdin taraw intom u ma raħux. U xtaqu jisimgħu li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-min kienu qegħdin jaraw dak in-nies u l-min kienu qegħdin jisimgħu? Il-Ġesu Kristu. Qed jgħidilhom Ġesu, il-profeti xtaqu jarawni lili, xtaqu jisimgħuni, xtaqu joqorbu lejja u jmissuni, imma ma kellhomx din ix-xorti, imma intom għandkom din ix-xorti. Allura aħna ħut il-eżies il-Alla għandna nirringrazzjaw għax anki aħna grazzi għal kelma ta' Alla qegħdin naraw u qegħdin nisimgħu x'irid jgħidilna Ġesu fit-tagħlim tiegħu b'mod speċjali fil-Vanġelu. Ma aħna ħenjin għax qegħdin naraw u qegħdin nisimgħu u qegħdin nimmeditaw naħsbu fuq il-kelma qawwija ta' Ġesu. Inqumu bil-wifqa u nresqu t-talb minn tagħna il-mulej Ġesu. Ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex iżomm il-Knisja bla mittifsa mill-ħażen nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu Santu biex jidħol għalina fin-nuqqas ta' ħila tagħna nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek biex iwassal għallejna ta' dejjem l-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna nitolbu. Nitolbu għal morda u dawk li jduru bihom biex il-mulej jagħtihom il-qawwa li jagħmlu dan kollu bl-imħabba lejhom nitolbu. Mulej Ġesu Kristu, Alla ħaj, ibgħat l-Ispirtu tiegħek fil-Knisja u biet il-għadu ta' ruħna bi Kristu Sidna. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla inti ġbart u temmejt is-sakrifiċċji kollha tal-patt il-qadim fis-sakrifiċċju wieħed u perfett tal-patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sakrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddist dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l fuq. Niġġu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox
u nbattulna bħala Salvatur u feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġini. U temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmina għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin infaħruh u intennulek qaddis mulej. Ismewwitu l-art mlija bil-glorja Osanna imbierek minn ġej. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal disċipli u qal ħudu biex orbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddej tiegħek Luis Tabone. Daħħal lilhom u l-erwieħ fil-glorja tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi saltnatek ikun ħobżna ta' kuljum għatina llum. Bħalma naħfru l-minu, la ddaħħalniex fit-tiġrib, għalista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom.
nejdu fl-imkien ħaruf talla ħenna għalina. Dannu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja u tagħna. Ħen jinaħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej ma jistħoqlix. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, nitolbu iqaf bit-tiba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.
ينفخروا للماريا tal-law tal-bnedmin nannu l-isbaħan bil-fer tal-lub safin Marija ħanin min qalbna nitolbuk għallimna tawla